Il-Gvern qed ikompli jagħti kumpens finanzjarju lill-eks ħaddiema tat-Tarzna li minħabba li snin ilu għamlu perjodi twal esposti għall-asbestos sofrew danni f'saħħithom. Fil-każ ta' eks ħaddiema li mietu, il-kumpens qed jingħata lil qrabatuhom. L-impenn biex minflok l-individwi mill-qutin jew qrabatuhom ikollhom ifittxu kumpens bil-qorti, proċess li jista' jdum ħafna snin, jingħataw kumpens barra mill-qorti wassal għal ħidma mill-Gvern u mill-General Workers Union illi qed tħalli l-frott. Is-Segretarju tat-Taqsima Metall u Kostruzzjoni tal-General Workers Union, Jesmond Marshall, fakkar kif kien fil-budget tal-2021 li l-Gvern ħabbar għall-ewwel darba dan il-kumpens. Marshall, bl-appoġġ tal-Union li jirrappreżenta, kien wieħed mill-aktar li stinka biex jitfit mal-Gvern issir ġustizzja ma' dawn l-individwi u l-familji tagħhom. Nirringrazzja li kemm lill-Ministru tal-Finanzi u kemm lill-Prim Ministru kif ukoll l-sħabi kollha tal-General Workers Union, speċjalment lis-Segretarju Ġenerali li tani il-backing kollu. U esprima sodisfazzjon tiegħu għal kif dan il-ġest min-naħa tal-awtoritajiet dawn l-individwi u familji setgħu jevitaw proċeduri twal fil-qorti. Il-kumpens li nataw il-ħaddiema għalihom kienet xi ħaġa mhux mistennija li ma kienitx il-ħidma tal-General Workers Union flimkien mal-Gvern daw kienu jidħlu l-qorti min kien jidħol għax ħafna minnhom żgur ma kinux jidħlu l-qorti, kienu jidħlu f'każ li jdum ma nafx kemm u jdum snin ġifieri ġeneralment u ma jieħdu jew ftit li xejn.